Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Mela darba fost l-oħrajn Ġesu ħareġ lejn l-għoljiet biex jitlob u għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmih Pietru uħu Ħindri, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tumas, Ġagbu ta' Elfew, Xmun li mħeġġeġ, Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad ittradih. Imbagħad niżel magħhom u waqaf f'wita. Flimkien ma' kotra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalem u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirti mnizza kien ifieq u l-kotra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bidna. Il-grupp tal-Apostli huwa ċar ħafna f'din is-silta mill-Evanġelu ta' San Luqa li joħorġu mill-qalb ta' Ġesu imma wkoll joħorġu mit-talb tiegħu. Aħna li nitolbu li nkunu fidili lejn Ġesu lejn il-Knisja tiegħu mibnija fuq is-sisien li huma l-Apostli. Għandna bżonn nitalmu din il-lezzjoni sabiħa li għatina il-mulej. Jekk il-mulej ma jibnix id-dar għalxejn jitħabtu l-bennejja. Jekk il-mulej ma jħarisx il-belt għalxejn jisru il-assisa. Is-Salm 126 jallimna b'daw id-żewġ tiġbijat, il-bini ta' dar, il-ħarsin ta' belt, li Alla jrid ikun li jibni u jħares. Alla jrid ikun li jibni l-Knisja li jħarisha li jseddaqa. Waħna jekk iridu nkunu fidili lejn il-Knisja, iridu nkunu ħaġa waħda ma' Ġesu. Għażel 12 għażilhom bnedmin dgħajfa. Meta ġie l-mument ta' prova mit-12 wieħed biss baqa' miegħu sal-aħħar nifs ta' ħajtu. Ġwanni, l-oħrajn telquh, Pietru ċaħdu, Ġuda l-Iskarjota tradih. Dawn huma l-Apostli. Apparti Ġuda l-Iskarjota li miskin spiċċa ħażin, kollha nagħmluhom festa. U ħafna drabi ninsew waqt li qed iżżeffnuhom f'xi statwa sabiħa waqt il-festa li dawn midinbin bħalna. Il-mulej xeħet il-ħarsa tiegħu taħnina fuqhom frott it-talb tiegħu. Ma setax jażel oħrajn, naħseb li seta' jien, imma għażel lilhom. Għaliex kif jgħidilna San Luqa sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li sejħilhom isemmihom apostli. Mela l-ewwel kienu dixxipli jimxu wara l-mulej, jitalmu minnu jisimgħuh. Imbagħad saru mibgħuta għax apostli hekk tfisser ġejja minn il-verb bil-Grik apostolejn li tfisser tibgħat. Apostlu huwa il-mibgħut. Ġesu wara li jażel dan il-grupp ta' 12 li huma l-apostli jinżel magħhom ma' daw l-apostli u jkompli il-missjoni tiegħu
ta' talim. Ħafna nies ġejjin minn diversi inħawi tal-Ludija, Ġerusalem, ix-xtajta ta' Tiru, Sidon, marru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Imbagħad hemm ukoll dettal sabiħ li l-kotra kienet tfittex li tmissu kull min minnu minn Ġesu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq. Aħna nistgħu ngħidu li din l-esperjenza li nisimgħu l-Ġesu li nfiequ mill-mart tagħna li aħna nistgħu immissuh u allura inkunu f'kuntatt ma' din l-qawwa straordinarja tiegħu, din l-ħaġa għadha tgħix fil-Knisja permezz tal-Apostli, is-suċċessuri tagħhom, fis-sagramenti tal-Knisja. Il-Qudiesa tiġbor ħafna minn dan kollu, aħna nisemmu il-kelma tal-Alla, fil-bidu tal-Qudiesa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna, innutaw is-saċerdot kemm il-darba jitlob maħfra għad-dnubiet tagħna l-koll imma wkoll tiegħu personali. Mhux biss qabel it-qarbin imma matul il-Qudiesa kollha. U fl-istess ħin Ġesu poġġa s-sagrament tal-qrar biex iwassal il-fejqan spiritwali tiegħu. U fit-qarbin aħna mhux biss immissu lil Ġesu imma jiġi fina fil-qalb tagħna, isir l-ikel tas-sema għalina. Nirringrazzjaw il-mulej tad-don li tagħna ta' daw it-12 l-Apostlu, miflok Ġuda Iskariota mbagħad daħal Mattija wara itluħ is-sema tal-mulej u baqgħu 12. Aħna ħafna drabi minflok il-Mattija insemmu lil San Pawl l-Apostlu missierna wkoll kien magħżul Apostlu direttament minn Ġesu mibgħut u fil-każ ta' Pawlu mibgħut għandna biex ilaqqana ma' Ġesu.